Storja li ġrat vera jew storja li se tiġrat? Dawn huma xi ħsibijiet li ġew f'moħħi waqt li kont qed naqra Iż-żejt fih l-ilma ta' Martin Buġelli, pubblikazzjoni tal-Kajt. Dan hu romanz li joħodna f'erba' ġenerazzjonijiet ta' familja li għexet taħt silla ħażina sa minn żmien il-gwerra waqt il-bombardamenti tal-għadu. Pass ma' din l-istorja naraw u jintiżġu aspetti mill-istorja ta' pajjiżna bħal dawk il-ġebel li konna nsibu fit-truf tat-toroq tagħna biex jimmarkaw id-distanza. Il-kuntrast bejn il-bieraħ u l-lum, bejn ir-reliġjuż u l-profan u l-imħabba toħroġ fl-ħafna aspetti tagħha. Iż-żejt suppost dejjem jitla' fuq l-ilma, imma kultant il-verità tibqa' mistura. Alla volja l-ilma huwa trasparenti u ż-żejt jidher imwaħħal mal-qiegħ. Iż-żejt l-ilma u romanz miktub bl-istil mexxej u ġala darba taqbdu f'idejk iżommok imwaħħal tqalleb folja sakemm tasal fl-aħħar. U bħal kaxxa ta' Pandora wara dak il-gwaj u l-għawx kollu ikun hemm dejjem dak il-ftit dawl li nemnem id-dawl tat-tama. Nittamaw li nerġgħu nisimgħu aktar rakkonti minn Martin. Dan il-video ġie miġġublilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.